Żewġ soldati tal-Forzi Armati, il-Logotenent Christian Vella u l-bombardier Marvik Peregin, ma nstabux ħatja li b'negliġenza ikkawżaw il-mewt tal-gunner Matthew Psajla waqt taħriġ tal-armata. Il-każ imur lura għal frar tas-sena 2009 meta Psajla li kellu 19 sena miet traġikament waqt taħriġ f'Chadwick Lakes. Iż-żewġ imputati kienu akkużati li nhar 13 ta' frar tal-2009 b'nuqqas taħsib ikkaġunaw il-mewt tal-gunner Psajla għaliex minkejja temp ħażin baqgħu għaddejjin bit-taħriġ tagħhom u ma ħadu l-ebda prekawzjoni. Il-Maġistrat Audrey D'Amico li fis-sentenza qalet li huwa fundamentalment importanti li wieħed jifhem li l-akkużati ma kinux il-persuni li ppjanaw it-taħriġ, iżda kienu biss responsabbli li jaraw li t-taħriġ isir. Intqal li l-akkużati ħadu magħhom l-apparat kollu li natalhom mill-Forzi Armati u ma kellhom ebda ordni biex jitolbu aktar apparat. Il-qorti qalet ukoll li l-inċident seta' ġie evitat li kieku Matthew Psajla informa lis-superjuri tiegħu li ma kienx jafjhom. Il-qorti saħqet ukoll li ma tistax tifhem kif soldat li saħansitra jifforma parti minn waħda mill-aqwa skwadri tal-armata u anke huwa mistennija li jintervjenu f'każ ta' operazzjonijiet ta' salvataġġ fl-arar ma kienx jafjhom. Il-familja ta' Matthew Psajla mistennija jappellaw mis-sentenza.